Is-servizz pubbliku reġa wera li għandu l-ħila li jkun flessibbli u jilqa l-isfidi li jkollu qudiemu b'suċċess. Dan biex xolli wettaq tul il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Saħaq dan is-Segretarju Permanenti Ewlieni u Kap taċ-Ċivil Mario Kutajjar fitra li bat lill-istess ħaddiema. Il-ħaddiema tal-Gvern ovvjament kienu miwara l-kwinti jħejju l-affarijiet kollha, mhux qed nitkellem għall-affarijiet loġistiċi, mhux qed nitkellem għall-260 laqa li kienu Malta, jew għall-1600 laqa li Malta għamlet fi Brussell jew fil-Lussemburgu. Imma qed nitkellem għax-xogħol ta' kuljum li kien meħtieġ għall-Presidenza. It-tħejjiet min-naħa tas-servizz pubbliku bdew minn 4 snin qabel bdiet il-Presidenza Maltija fejn b'kollox tħarġu mal-500 ħaddim f'istituzzjoni differenti. Fosthom fl-Istitut tas-Servizzi Pubbliċi ta' Franza kif ukoll mill-Kummissjoni Ewropea. Anke inkluż ta' public speaking, inkluż media, inkluż il-mod kif taħdem l-Unjoni Ewropea, kif iridu jmexxu. Imbagħad is-suġġetti fihom infushom għax issa mhux qed ma tistax inti waqt il-Presidenza tirrappreżenta lill-pajjiżek kemm qed tirrappreżenta l-Kummissjoni Ewropea qed tippreżenta lill-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Kutajjar jgħid li se jsir minn kollox biex it-taħriġ li nataw u l-esperjenza miksuba jibqgħu jintużaw u jingħaddu lil ħadd ieħor. Naraw l-esperjenza tagħhom tinkiseb, għandna l-istrutturi lesti, għandna l-istrutturi li jistgħu jilqgħu din l-esperjenza. U li tintuża wkoll, tintuża aħna se nibqgħu membri fl-Unjoni Ewropea, jiġifieri għal issa l-exposure li kellna kemm mal-istituzzjonijiet u kemm max-xogħol tal-Unjoni Ewropea itini iktar konfidenza. Mistoqsi dwar x'kienet l-ikbar sfida, Kutajjar jgħid li waħda mill-iżjed sfidi għall-ħaddiema taċ-ċivil kienet il-bidla fil-mentalità. Dan minħabba li matul il-Presidenza rridu jħarsu l-interessi tal-Unjoni Ewropea u mhux ta' pajjiżhom biss. U din darba mhux jippreparaw il-pożizzjoni ta' pajjiżhom imma l-pożizzjoni tal-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. Jiġifieri li poġġew aġenda fuq quddiem li jinnegozjaw, li jirrapportaw u li jaraw li jsiru l-affarijiet rajna numru rekord tal-liġijiet. Apparti l-aġenda tal-Presidenza Maltija, il-ħaddiema taċ-ċivil rridu jħejju l-politika diskussa mill-Ministri ta' 28 stat membru. U meta inti tkun wasalt fil-qagħda teknika, mela allura dik imbagħad iddur politika biex titwettaq. U għal-rivers ta' dak li jiġri f'pajjiż li inti ikun hemm ir-rida politika li mbagħad iddur amministrattiva biex titwettaq. Kutajjar tenna li fuq kollox irġajna rajna kif ir-riżorsa umana Maltija hija fost l-aqwa fl-Ewropa. Dan frott it-taħriġ, iżda fuq kollox il-bżulija. Ċerti biex jiġu diskussi direttivi u l-aki komuniter, kien ikollok naħa l-oħra, ġifieri naħa tal-Kummissjoni, ikun hemm in-nies li huma esperti f'numru ta' klawżoli, f'numru ta' direttivi. Fil-waqt li aħna għax m'għandniex ir-riżorsi, il-persuna li kienet titlew il-persuni, il-grupp żgħir ta' persuni kienu jkunu esperti ta' kollox. U dik naħseb turi ċertu disċiplina.